ċelebrant tal-quddiesa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Revalon. Fl-isem tal-Missieħ u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Nilqgħu lilkom, ġejtu mill-bot, ġejtu mill-qrib dan is-santwarju għażiż tal-Madonna. Tislima mill-qalb tmur għal dawk li bħalissa qegħdin jitolbu magħna. Maqudin magħna anke permezz tal-mezzi soċjali, l-aktar il-morda u l-anzjani li ma jistgħux joħorġu minn djarhom. Allimna mulej nitolbu. Allimna nitolbu. Ejjew nidħlu fina nfusna fil-bidu ta' dil-quddiesa biex it-talba tagħna toħloq dar rapport sabiħ bejnna u bejn Ġesu. Nibdew billi nitolbu maħfra minn dnubietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti, jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha, u lilkom ħuti biex titolbu għalija. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem flimkien. Glorja l-Alla, fl-għoli ta' smewiet. Tolbu kollox. Glorja ta' naduraw, natuk ġie. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema. Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja il-qajt tal-qalb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għax inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, waħdek l-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla, nitolbu għal benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju. Nitolbu u
Alla li tħares il-kull min jittama fik. Minajrek xejn ma jiswa u xejn ma u qaddis. Kattar fuqna l-ħnina tijek u kun int li taħkem fuqna u tmexxina bibnek Ġesu Kristu sidna li ju Alla li miegħek jgħix u saltan flimkien ma l-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien il-mulej qal l-għajta ta' Sodoma u Gomorra hija tassew qawwija u t-toqol ta' dnubhom huwa kbir. U issa se ninżel u nara jekk għamlux għal kollox skont l-għajta tagħhom li waslet għandi. Jekk le, inkun naf. Dawk l-irġiel kissru minn hemm u rħewla lejn Sodoma, imma l-mulej baqa' wieqaf quddiem Abram. Abram resaq lejn il-mulej u staqsih: u int se teqret it-tajjeb mal-ħażin? U jekk hemm 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jaqgħu il-dawn se teqridhom u ma taħfirx il-pajjiż minħabba l-50 ġust illi hemm f'nofsa? Ma jkun qatt illi inti tagħmel ħaġa bħal din li toqtol il-bniedem ġust mal-ħażin. U l-ġust u l-ħażin tmisshom l-istess xorti. Ma jkun qatt minnek li mħallef tal-art kollha li ma tagħmilx ġustizzja. U l-mulej wieġeb: jekk jiena nsib 50 bniedem ġust f'nofs il-belt, jien naħfirha lill-post kollu minħabba fihom. Wieġeb Abram u qal: arani, jien issugrajt nitkellem mal-mulej għalkemm jintrab u rmiet. U jekk hemm nieqsa 5 għal 50 ġust minħabba 45 se teqret il-belt kollha? U jieġbu l-mulej: ma neqredix jekk insib fiha 45. Imma Abram kompla jitkellem miegħu u jgħidlu: u jekk issib hemm 40? U jieġbu: ma nagħmilx dan minħabba l-40. Qal Abram: la tadabx sidi jekk nerġa' nitkellem? U jekk jinstabu 30? U hu wieġeb: ma nagħmilx dan jekk insib hemm 30. U reġa' qallu: ara kif nissogra nkellem il-sidi. U jekk jinstabu hemm 20? U l-mulej wieġeb: ma neqredix minħabba l-20. U wieġeb: la tadabx sidi jekk nerġa' nitkellem darb'oħra biss. U jekk jinstabu hemm 10? U hu qallu: ma neqredix minħabba l-10. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu: meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Inradlok ħajr mulej b'qalbi kollha għaliex int smajt kliem fommi. Quddiem l-Allat irrid nanni lilek, b'wiċċi fl-art ninxteħed quddiem is-santwarju tiegħek. Meta sejjaħtlek int weġibtni. Inrodlok ħajr għat-tieba u l-fedeltà tiegħek, għax int kabbart ismek u kelmtek fuq kollox. Meta sejjaħtlek int weġibtni, kattar li l-qawwa f'ruħi. Meta sejjaħtlek. Kbir il-mulej, imma jieħu ħsieb iż-żgħar,
walkemm fil-għoli jaraf mill-bogħod. Jekk insib ruħi fil-għali, inti tħares li ħajti, terfa' idek kontra l-edewwa tiegħi. Meta sejjaħtlek mulej, il-leminija tiegħek issalvani mill-qilla tagħhom. Il-mulej iżomm kelmtu miegħi. It-tieba tiegħek mulej tibqa' għal dejjem, la titlaqx emil idejk. Meta sejjaħtlek int weġibtni mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostol Kolessin. Ħuti, intom intfintu ma' Kristu bil-mamudija u xtajtu miegħu permezz tal-fidi tagħkom fil-qawwa ta' Alla li qajmu mill-imwiet. Kontu mejta minħabba dnubietkom u għax ma kellkomx iċ-ċirkonċiżjoni f'ġisimkom, imma issa Alla tagħkom il-ħajja flimkien ma' Kristu ħafrilna dnubietna kollha. Ħassar il-kont tad-dejn li kellna bl-obbligi li kien hemm kontrina, neħħih minn nofs u samru mas-salib. Il-kelma tal-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Intom irċivejtu l-Ispirtu li jagħmel minnkom ulied adottivi u li bih aħna nistgħu ngħidu Abba Missier. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Darba Ġesu kien qiegħed x'imkien jitlob. Kif spiċċa mit-talb, wieħed mid-dixxiepli qallu: Mulej, għallimna nitolbu bħalma Ġwanni għallem lid-dixxiepli tiegħu u qallilhom meta titolbu ejdu. Missier, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna għax aħna wkoll naħfru il-minuħati għalina u ddaħħalniex fit-tiġrib. Qalilhom ukoll wieħed minnkom ikollu ħabib jiġi f'nofs tal-lejl u jgħidlu: ħabib islifni tlebt ħobżiet. Ġi wieħed għandi ħabib mill-vjaġġ ma għandix x'nagħtih. U liħor iwieġbu minn ġewwa u jgħidlu: iddejjaqnix, issa l-bib magħluq u liedi qegħdin fis-sodda miegħi ma nistax inqum nagħtik. Ngħidilkom jien li jekk ma jqumx jagħtih għax ħabib tiegħu, iqum jagħtih kull ma jkollu bżonn minħabba il-wiċċ sfiq tiegħu. U jien ngħidilkom itolbu u jingħatalkom, ħabtu u jiftħulkom, fittxu u ssibu, għax min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Min hu dak il-missier fostkom? Jekk ibnu jitolbu ħuta, minflok ħuta se jtieħ serb, inkella jekk jitolbu bajda ħajtieħ skorpjun. Mela jekk intom nies ħżiena bħalkom tafu tagħtu l-uliedkom ħwejjeġ tajba, kemm aktar il-missier fis-smawiet jagħti Spiritu Qaddis lil dawk li jitolbulu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Kieku kelli ngħidilkom kif huma r-relazzjonijiet tiegħek. Aħna ngħixu b'relazzjonijiet, dawk ħbieb.
aħna kopja, niftehmu. Il-ħajja tagħna hija mibnija fuq dan netwerk relazzjoni. Nipprova noħroq relazzjoni ma' wliedi, noħloq relazzjoni, immaġinaw illum relazzjoni li iktar mifruxa, ir-rapport u l-konnessjoni permezz tas-social media. Il-Vanġelu tal-lum illi l-kol tiftakruh għax Ġesu qed jagħtina t-talba tal-missierna li ngħiduha kull darba li nitolbu l-qudiesa. Tibda billi jgħid illi Ġesu kellu rapport, relationship, kien qiegħed x'imkien jitlob u kif spiċċa mit-talb wieħed mid-dixxipli dan it-talb ta' rapport ta' Ġesu ma' missieru jissemma xi 60 darba fil-Vanġelu. Immaġinaw jgħaddi l-lejl jitlob biex jażel 12 l-apostlu. Għal Ġesu li jkun f'komunikazzjoni mal-missier, anki xi kultant kien jgħidlu Alla tiegħek għax tlaqtni fejn int għax abbandunajtni. Kellu rapport illi kważi kważi id-dixxipli qalu ara dan x'qawwa jirċievi mit-talb. Ara dan x'rapport sabiħ għandu, x'komunikazzjoni sabiħa, kapaċi jitkellem, kapaċi jisma' u kapaċi jirċievi qawwa spiritu. U x'jiġri? Imur wieħed fejn u jgħidlu għallimna nitolbu. Ara anke Ġwanni li kellu l-komunità tal-Esseni, Ġwanni kien jgħallem id-dixxipli tiegħu. Imment u dak il-ħin jgħidilhom intom titolbu jekk ikolkom relazzjoni b'kelma waħda li ma tissemmix hawnhekk. We are sons or daughters of God. Aħna wlied. Aħna maħniex skjavi, aħna maħniex barranin, aħna l-uliet ta' Alla li ngħidulu missierna. Jien għandi rapport miegħek u nixtieq li inti kollok rapport miegħi. Ara l-fiduċja. Titlob mhux li tgħid xi ħaġa mort smajt qudies imma bqajt vojta. Titlob meta inta qalbek timlija balla. Jatik ċans lilek il-ħin tat-talb. Tinduna li lilek Alla jħobbok kif int bħala bintu. Lili ejwa bħala ibnu. Għalhekk aħna uliet u missier, aħna uliet. Meta titolbu jitolbu hekk. Issa hawnhekk attenti qegħdin fil-Vanġelu ta' San Luqa l-kapitlu 11. Il-missierni għal-folma ridotta fija 5 indunajtu. L-oħra ta' San Mattew fija 7, dik li ngħidu fil-qudiesa. Imma llum għandna l-forma l-qasira. Missier. Jiena ibnek. Wax aħna wliedek, aħna maħbubejn. Wax aħna wlied u għandna missier li jħobbna, aħna werrieta. Ta' xiex, tas-saltna, tiġi saltnatek. Missier, tiġi saltnatek, ħandu il-paċi tiegħek. Tiġi f'qalbi, tiġi f'ħajti, dak li d-dinja u l-affarijiet tad-dinja ma jatunix. L-imħabba tiegħek missier li tħobbni kif jien. Jitqaddes ismek. Mhux bidda. Flok barka saħta. Jitqaddes ismek. Tiġi s-saltna tiegħek. Hemmhekk fejn tixxotta d-demma minn għajnejna. Hemmhekk fejn inti tifhimna. Hemmhekk fejn inti tilqana ara r-relazzjoni. Min hu Ġesu għalik? Min hu Alla missier għalik? Tlabna b'dan mod. Kemm xi kultant niġu l-Knisja u ma nipplakjawx mal-imħabba tal-Alla. Ħudu ftit itqarbin ki kullum nitqarbnu sewwa
Mhux bissax niġu lebsin sewwa, mhux bissax nitolbu sewwa, mhux bissax ninżlu x'ingħandna ninżlu naduraw l-Ewkaristija, imma li dik it-tqarbina li tini saħħa straordinarja. Imma straordinarja għax min jikol minn dal-ħobs mhux kwalunkwe, jgħix u jgħix għal dejjem kemm isabiha. U mbagħad immorru għat-tielet waħda. Ħobżna ta' kuljum għatina illum din fija interpretazzjoni kbira. Mhux biss ma ġġiblikx quddiem għajnejk it-tfal ta' Gaza. Impressjonanti, Dawn għandhom lill-Alla missier. L-istess missier tagħna li jipprovdi lill-asfur tal-bejt. U aħna naraw il-kjus tal-ikel fit-trakkijiet u qegħdin hemmhekk. U għandhom Alla wieħed. Dak għat-tejf jew qalbu tajba. Minn hemm fuq ġejja l-komunikazzjoni jew minn isfel. Bejnietna. Aħna hekk ħobżna ta' kuljum tina minn din l-imħabba nikluha dar rispett. Aħna naraw bniedem fl-art, joħroġlok il-mobile, jiffilmjah, jixxerjah, u ma jgħidlux għandek bżonn xi ħaġa ġbejn. Hekk wasalna. Ħobżna ta' kuljum għatina llum jekk qalbek ħanina tagħna xi kattiva. Jekk qalbek ħanina jiena x'noffendik bid-dnub tiegħi. Niffilmjak, narak qed tmut bil-ġuħ u ma ngħidlikx nista' nġiblek tat-silma jew nagħtik luqma ħobż. Hekk qegħdin, hekk is-social media. Hekk ġabuha tirraġuna qalbna ma' moħħna u moħħna ma' qalbna. X'ma ngħidlux lill-Alla tini l-ħobżna ta' kuljum għax qed ngħix f'dinja bil-għaċċa l-ġustizzja. Tini l-ħobżna ta' kuljum għax ma qed jitlob biċċa ħobż qed nagħtuh biċċa ġebla. Dak qam f'nofs tal-lejl biex jagħtih il-ħobż għax ġie jittallab u ħabbat il-bieb. U aħna x'qed nagħtuhom il-uliedna? X'qed ngħaddulhom bl-eżempju tiegħi u tiegħek u tiegħek ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna. Int biss mulej tista' taħfirli. Kbir id-dnub tiegħi, kbar id-dnubiet tiegħi, kbar in-nuqqasijiet tiegħek, x'in nirrifletti kemm kbira l-ħnina tiegħek. Għax inti Alla taħnina bla qies, imma ġust bil-qies. Għax inti Alla tiegħi li jien nemmen fih taħnina bla qies, imma ġust bil-qies. Min jitlob jaqla, min jifittex isib, min ħabbat jiftħul. Ħbib tiegħu nkomplu l-quddisa, tapinu u għawasi ta' talb. Ħafna nies jiġu hawnhekk għax jiftħu qalbhom. U meta tiftaħ qalbek f'riġlejn min iħobbok, l-aktar il-mamma tagħna tas-sema, il-Madonna, aħna nħossuna mfejqin, aħna nħossuna mifhumin, aħna nħossuna mill-qewejn, aħna nħossuna maħfurin. Hawnhej. Il-bniedem jibqa' għaddej jara u x'jisma' u Alla jieqaf biex jisma' talbna. Ittini kull marrejt? Le. Bħal missier u li għax iħobbu lill-uliedhom ma jtuhomx kull ma jridu għax inkella jirvinawhom. Immiwa tqumu bil-wifqa u tgħiduli aħna nagħtuhom li għandhom bżonn. Kollox ma ntuhomx, imma li għandhom bżonn nagħtuhom. Dak hu t-talb għalina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u biss sar kollox.
niżel mismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tan. Għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzju Pilat, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja. Ġej mill-missier u mill-liben li huma jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben. U tkellem fom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistaqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet. Nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Indunajtu x'kienet l-aħħar sentenza tal-Vanġelu? Il-missier li hu fis-smawiet jagħti l-Ispirtu qaddis tiegħu lil dawk li jeħtieġuh. Ejja nitolbuh l-Ispirtu. Għax mingħajr Spirtu jien ma nafx nitlob. Ibgħat l-Ispirtu Santu fuq il-Papa Ljun, l-Isqof tan Anton, dawk li qed jippritkaw jew se jippritkaw biex din il-kelma tkun ta' tama u kuraġġ quddiem missier li jħobbna l-koll. Nitolbu. Nerġa' nsemmi l-Art ta' Ġesu, Gaza City. U magħha insemmi id-tbatija ta' kull tifel. Mhux biss li m'għandux mediċina, skola u ħobs, imma għandna ħafna tfal m'għandhomx imħabba. Ejjew nitolbu biex ma nittraskurawx, ma nabbandunawx, waqt li nitolbu l-dawk li jixtiequ qed jitolbu biex ikollhom wilt bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu. Nitolbu ismana. Tafu li dawn l-aħħar sigħat tlabna ħafna għall-familja tan Noa. Noa daħal fid-dar tal-missier u għalhekk nitolbu għal-ommu, għal-missier u għal-ħutu u nitolbu għal dawk kollha li jitilfu lil xi ħadd ta' għażiż. Nitolbu tant anġli mis-sema jinterċedu l-minu qalbu maqsuma fit-telfa ta' xi ħadd ta' għażiż. L-aktar ġenituri li tilfu l-uliedhom. Nitolbu. L-eżistana mejtin. Ta' Pinu jfakkarna li l-mewt mhix full stop. Il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu bil-qabar vojt ifakkarna li l-mewt koma għal min jemmen. Għati bl-interċessjoni tiegħek u Verġni Mbirka il-premju tal-ġenna l-eżistana mejtin. Nitolbu. Diversi nies iċemplu, jikdbu, jgħidulna l-iktar dawk li ma jistgħux jiġu tal-Awstralja, l-Amerika, l-Ingilterra. Jiġu nies ta' reliġjonijiet oħra hawnhekk. Mhux biss iħossu xi ħaġa imma jgħidulna a blessing, barka, jtolbu għalina. Qed niftakar f'dak il-missier li qiegħed l-Ingilterra l-isptar, dik it-tarbija fl-isptar ta' Malta. Dawk li qegħdin jieħdu l-kimoterapija jew jafu li baqalhom ftit ġranet. Nitolbu għat-tobba l-professuri, nitlob għal dik l-om li ġejja l-qoddim minkejja li kienet waslet f'xifer il-mewt. Ir-resqu t-talb tagħna għal kull wieħed u waħda minna bil-qalb insejħu lill-Madonna u ngħidula qaddisa. Itlob għalina midinbi. Issa fis-sil. Li tajna o mulejja fuq altar
il-qallum mulejħani. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Il-qamulej l-offerti li qed nagħmlulek bil-qawwa tal-grazzja tiegħek għamel li dawn il-misteri tas-sema iqazzuna fil-ħajja ta' issa u fil-ħajja li għad trid tiġi bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq u niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb ta' ġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kullimkien inroddulek ħaj bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna Salvaturu feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu, imwielet minn Marja Verġni u għattemm ir-rieda tiegħek. Kiseb għalik lilna poplu qaddis, għax lilna irid iħollna mill-irbit tal-mewt u l-kull wieħed u waħda minna jagħtina l-qawmien għall-ħajja. Għalhekk mal-anġlu u l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħata u minn rajh ibati ħal-ħobs raddi l-ħaj qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan. Għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu nofrulek il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni irroddulek ħajr intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem mid-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-benefatturi mejtin, fil-familjari ħutna l-mejtin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, Sant'Anna u San Ġwakin u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien ma l-Ispirtu Santu, kull ġih kull glorja, għal dejjem ta' dejjem.
Amen. Talba li tagħna Ġesu llum ħankantawa. Ekku nifhmu x'qegħdin ngħidu. Missierna li inti fis-smewwien, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tridi kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum, ħafrilna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina. Iddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, ħatina fit-tiba l-ħina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu lilna. Nħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħek. Tħarix lejn dnubietna, ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek għatija sliem laqda li intrid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi il-xulxejn. Sa nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbejn u vuċi waħda ngħidu flimkien. Ħaruf Talla. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħinja dawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Qarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nagħdi għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin, nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina tax-xewqa. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa. Irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Grazzi Sinjur Alla u waħfir li Sinjur Alla. Come per Cristo,
jew fi ftit skiet nindunaw x'hemm ġewwa fina u noħolqu din relazzjoni. Issa tista' tisma', tista' tiftaħ qalbek, tista' titkellem ma' min ġie ġewwa fina, ma' Ġesu. Ewkaristija. Nitolbu tqarbinna mulej bis-sagrament tas-sema, tifkira għal dejjem tal-passjoni tibnek, għamel li dan id-don li jutawulna bimħabba bla qies ikun jiswa s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Wara l-quddisa se ngħidu għal min jixtieq, mhux bil-fors, imma x-xewqa tal-Madonna li ngħidu t-tlet Ave Marijiet għadu nur ta' kemm il-ġisem tagħha dam mitfun fil-qabar. U għalhekk nixtieq nitlob għall-intenzjonijiet tagħkom u ta' dawk in-nies li qalulna biex nitolbu niftakru fihom fit-talb. Mhux hekk biss, għal min jixtieq jippreżenta tfal jew għandu talba partikolari, il-post l-iktar prezzjuż huwa l-kappella. U għalhekk se jkun hemm mument ta' talb. Billi qed inkunu numru mhux ħażin dawk li jaslu fil-bidu jibqgħu deħlejn. Nduru madwar l-artal, imbagħad nagħtu l-barka partikolari u t-talba anke individwali għalikom. Nar l-erba li ġejja, 30 ta' Lulju fis-6:30 hawnhekk infakru l-21 anniversarju mill-mewt ta' Dun Mikiel Attard, saċerdot twajjeb, devot tal-Madonna ta' Pinu. Il-qabar tiegħu, il-fdalijiet tiegħu jinsabu fuq in-naħa tax-xellug tiegħi. U hemmhekk hemm tarif dwar dan is-saċerdot u anke talba bl-interċessjoni tiegħu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slima lik Marija, bil-grazzja l-Bija, il-mulejniet, Inselmula bil-qalb flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.